negattiv huwa min jikxef il-korruzzjoni, mhux min jagħmel il-korruzzjoni, hemm dan negattività. Negattiv huwa min ma jridx l-affarijiet joħorġu, mhux min jikxef l-affarijiet u dak huwa ir-rwol tal-oppożizzjoni illi tara illi tikxef l-affarijiet biex ikun hemm iktar trasparenza. Il-kuntratti li firma dal-gvern xejn ma ppubblika assolutament xejn. Għamu fl-aħħar il-pulizija. Marru l-Lens, għamlu show quddiem kulħadd, tefgħu ġurnata sħiħa lil ħaddiema kollha fil-bitħa tad-Dipartiment tal-Lens. U ilhom jafu minn Mejju il-pulizija fuq xi ħaġa bħal din u Alla jbierek il-ġimgħa li għaddiet. Għamu mir-raqda u marru u tibda tgħid imma għaliex il-pulizija fuq affarijiet daqshekk ovvji, fuq fatti daqshekk ċari, fuq affarijiet li aħna ngħidulhom minn Mejju li għadda li ħarġithom is-Sunday Times minn Mejju li għadda marru l-ġimgħa l-oħra. Għaliex? Qisu rumanz tal-mafja. Qisu rumanz tal-mafja. Li għandu rapport tal-Ombudsman li jkundannah, li għandu rapport tal-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni li tagħmel tagħha rapport tal-Ombudsman u li hu għadu ma refax ir-responsabilità politika. U rrid ngħid kieku jiena Michael Falzon bħalissa tafx qed ngħid, skużi kif jien kelli nirriżenja u jinborġ le. Għaliex Michael Falzon irriżenja tkeċċa propjament, mhux irriżenja u jinborġ. X'għandek speċjali inti, Dr. Borġ, biex inti għadekaw u Dr. Michael Falzon kellu jirriżenja. Għaliex? Mhux tej segretarji parlamentari, mhux xorta inti kellek kundanna mingħand istituzzjoni indipendenti bħalma kellu kundanna Dr. Michael Falzon. X'għandek speċjali inti? Mela inti xi preferut xi ħaġa tal-Prim Ministru għal korruzzjoni tħallas int. U jħallsu wkoll il-laburisti ġenwini, kulħadd iħallas. Iħallsu għal korruzzjoni, kull minu biżel, kull minu onest iħallas għal korruzzjoni. Iħallas għal korruzzjoni kulħadd. Il-korruzzjoni u l-abbuż tal-poter huma inġustizzja kbira.